Raġel mill-Gudja tieħed l-isptar Mater Dei għal kura wara ħabta li kienet tinvolvi 3 vetturi. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu fi-triq l-imdina f'Ħażebbuġ fid-direzzjoni lejn Ħolqormi. F'dan l-inċident kien involut trak ta' Redimix u żewġ vetturi oħra. Nies li raw l-inċident spjegaw li l-ewwel seħħ impatt bejn it-trak u karozza tat tip Audi ma daqqa l-vettura spiċċat fil-gareġġata l-oħra u baqgħet dieħla f'karozza oħra tat tip Honda. Fil-waqt li x-xufiera ta' Redimix u tal-Audi ma weġġawx, ix-xufier ieħor li għandu 44 sena iddaħħal l-isptar għal kura. Kawża tal-inċident għal xi ħin inġema' traffiku kbir fl-inħawi ta' Ħażebbuġ. Il-Pulizija tinvestiga serqa li seħħet l-4 filgħaxija fi stabiliment fi triq il-Mosta f'San Pawl il-Baħar. Kienu għal-ħabta ta' 9:30 meta raġel li kien liebes kollox iswed daħal f'ħanut barma tan-nar u talab il-flus lil kaxxira. Ir-raġel ħarab mill-post b'ammont ta' flus kontanti. Ħadd ma weġġa f'dan il-każ, il-Maġistrat tal-Assa Natasha Galja Xiberras qed tmexxi inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.